L-ewwel sena ta' Gvern Laburista kienet waħda li rat tkabbir ekonomiku, żieda fit-trasparenza, żieda fil-miżuri soċjali u inizjattivi innovattivi li għamlu dan il-Gvern wieħed impenjat biex joħloq l-aqwa pajjiż fl-Ewropa. Għal dan id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu. Tony Abela spjega kif dan il-Gvern qed iwettaq dak li wieħed bil-miżuri mħabbra qabel l-elezzjoni ġenerali jibdew jidħlu fis-seħħ fi żmien qasir. Fost oħrajn tispikka l-miżura tar-roħs tal-konti tad-dawlu l-ilma li se tidħol fis-seħħ minn dan ix-xahar stess. Abela tkellem dwar kif Gvern Nazzjonalista ma kellux pjana s-settur tal-enerġija għal snin sħaħ u kien komdu jżid il-kontijiet. Fakkar fi track record ta' Gvern Nazzjonalista u kif dan huwa indikatur b'saħħtu li kollox kien se jibqa' l-istess. Issa kieku baqa' l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, x'kien jiġri? Naħseb jiena ir-risposta hija wieħeda. Wieħed ħares lejn dawk l-aħħar tal-inqas 10 snin li għaddew u naħseb jiena dawk kienu jkunu mera ċara ta' x'kien ġej għalina fil-5 snin ta' wara. Is-Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lydia Abela diskrivit lil dan il-Gvern bħala wieħed li verament jisma' dak li qed jgħid il-poplu. Fakret kif il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ġie mibdula l-aqwa interess tal-pajjiż. Minħa tiegħu il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef spjega kif minkejja r-ritmu pożittiv li qabad il-Gvern ma tridx tingħata l-impressjoni li kollox perfett. Iżda żied jgħid Micallef fid-dawl tal-indikaturi pożittivi hemm sinjal ċar li dan huwa Gvern li jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u kollu.